Jinsab għaddej ġmielu x-xogħol fuq il-pitch il-ġdid tal-water polo f'Birzebbuġa. Iltqajna mal-perit Janice Borch li tkellimna magħha dwar dan il-proġett. Għaltinna li l-proġett għandu żewġ fażijiet u dak li qed isir bħalissa jagħmel parti mill-ewwel waħda. Dan ix-xogħol beda f'Ottubru li għadda u mistenni jitlesta f'April li ġej. L-ewwel fażi tikkonsisti fil-bini tal-erja tal-pitch, pratikament hemm il-pitch, magħha hemm il-pump room fejn jkun hemm il-makkinarju u l-pompi u l-balancing tank. Il-balancing tank hija ġibja li permezz tal-pompi jiġi ċirkolat l-ilma minn ġol balancing tank għal ġol pool għal ġol pitch. Il-perit Borch għaltinna li l-ilma li se jintuża fil-pixxina se jkun ilma ħelu. Dan biex meta l-għawwiema jikkompetu fuq livell nazzjonali jew internazzjonali ikunu mħejja fuq l-istess bażi tal-kompetituri tagħhom. Il-qisin tal-pitch huma skont standards internazzjonali għall-isports tal-baħar, fih 8 lanes u t-tul tiegħu huwa ta' 33 metru punt 3. Il-pitch il-ġdid qed jinbena fiż-żona tal-pitch l-antik li kien inbena fil-bidu ta' snin 60. L-ewwel imbeda t-tħammil tal-pitch l-antik sakemm instab il-blat, wara tpoġġew travi u blokki tal-konkos u xogħlijiet saru permezz ta' qaddasa speċjalizzati fil-kostruzzjoni. Saret ukoll sistema ta' piles li huma speċi ta' kolonni biex tintrabat il-bażi mal-blat. L-istruttura l-antika tal-pitch inżammet u ġiet rinforzata. Kull ma tkisser kienet biss il-parti tal-istruttura il-fuq minn wiċċ l-ilma. La darba l-ewwel fażi ta' dan il-proġett tkun lesta, l-istruttura se tgħaddi f'idejn il-Birzebbuġa Aquatic Sports Club. Il-kumpless huwa ddisinjat ħalli jkun jista' jintuża wkoll minn persuni bi bżonnijiet speċjali. Barra dan, inbena passaġġ mad-dawra tal-pitch kollu li ħajkun għall-aċċess tal-pubbliku ġenerali. It-tieni fażi ta' dan il-proġett se tkun tinkludi il-bini ta' fejn jiltaqa' il-klabb, changing rooms, multi-purpose hall, kċina, restorant u takeaway.